pausa, sì, pausa, sì. Estamos en área.
dejjem is-sirjietna. Aħna wkoll fik inqedu t-tama sħiħa tagħna, it-tama ta' kull fejqan fil-ruħ u l-ġisem. Lejk aħna nirrikorru għax nafu li mingħajrek ma nistgħu naslu qatt għal dan il-bner Ġesu. Taħt il-ħarsien tiegħek aħna nafdaw lil nfusna, il-familji tagħna, l-uliedna, il-morda tagħna, il-mexxejja tagħna, il-poplu tagħna, l-għażiża għand twelidna. Dawwer lejna l-għajnejn tiegħek tal-bniena, ħarisna int minn kull tiġrid fil-ħajja tagħna, mexxina int u Marija fit-triq tas-sewwa li twassalna għall-glorja ta' dejjem. Ngħidu flimkien sliema li